8 snin wara l-qtil makabru taż-żagħżugħ Simon Grech ta' 20 sena fil-Marsa tresqu l-qorti żewġ persuni brabta ma' dan il-każ. Kienu 6:09 ta' 3 filgħaxija x'kien Ismail Habesh Libjan ta' 42 sena li kien se jiġi rilaxxat mill-ħabs it-tlieta stess u Faxal Mahuashi Tunezin ta' 46 sena u li joqgħod il-Gżira tresqu quddiem il-Maġistrat Gabriel Lavella. Fl-awla preżenti raba ta' Simon Grech fosthom ommu li segwew meqrib dawn l-aħħar żviluppi wara snin ta' stennija. Iż-żewġ imputati kienu mixlija mill-ispetturi Chris Pulicino u Luis Calleja illi fil-5 ta' April tas-sena 2005 fil-Marsa qatlu lil Grech b'diversi daqqiet ta' sikkina. Iż-żewġ akkużati wieġbu li mhumiex ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Fil-qorti, Ismail Habesh qal li ilu jgħix Malta 27 sena huwa miżżewweġ u għandu 3 tfal u wkoll nannu, filwaqt li Faxal Mahuashi wkoll għandu 3 tfal. Simon Grech kien instab maqtul fit-13 ta' April tal-2005 8 ijiem wara li ġie irrapportat nieqes. Huwa kellu mal-20 daqqa ta' sikkina u nstab falqa qrib Albertown. Qrib il-katavru kien instab basket tal-plastik li fih kien hemm par żarbun abjad, par boots u basket li kellu fih tracksuit u ġakketta tal-ġilda kollha ta' Simon Grech.